grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Vjaġġi bes? Kellek fajt tajjeb. Kif marru l-affarijiet b'Olanda? Nħossni għajjien. Wasalt l-airport u rajt li kien se jkun hemm delay għadġi ġejja tiegħi aktar ma kont għajjien. Għajjejt nistenna l-airport. Allura ma taqbadx tmur sant it-tabib u tgħidlu x'qed ħoss. Mbagħad immur. Isma' ħax tgħidlek. Basta toqgħod teqra tutumli li rasi, bad umur ħateħlisa u sserraħ rasek ġew ħasra. U mhux dejjem inħossa. Naħseb qed nifissa. Tanti li nisma' fuq dik u fuq l-oħra. Le, Braj, għalissa nsija dik il-bicċa xogħol. Għadni ma sibt il-ħadd li joħodlok postok. Brian, my friend, ja ħasra. Kemm ħandumu nirrepetu dan l-istess diskors u taf li niddejaq nirrepeti jien. Jien niddettalek meta kollha aħħar darba. ċempilli, Robert ma smajtux. Rajtu lil dak kien qisu ġonni ta' nena u dak li għaddejna minn ħdej issa. Ux ġoni ta' nena int. Ekkejdi l-milorda daqs kem tiftaħar li għandu xogħol bina. U tajt mus joqgħod jiġrijaw fil-ġonna wej. Int min qallek li jiġri qiegħed? Forsi qiegħed fuq xogħol. Ġej hawn biex jiltaqa' ma' xi nies ħalli jmur jorihom xi post. Bil-bagalja qiegħed. Bil-bagalja? Kisaħ, murġibu dan laħaq xi tabib jew avukat ħej. Ruħi, illum malajr jilħqu n-niesux. Jindari s-sansara niftakarom biex xorts u l-flok taċċingi jduru man-nies. U dan bil-bagalja ħej il-profs. Imma tajtu dak, ħammur nara ta' forsi kif qiegħdaw. Nistaqsih jekk hawn xi post lil hawnhekk. Rita toħti, xeba tfittex l-hawn ja ħasra? Xi trid tmur issaqsih kemm int fiswa. Fittex Rita jekk trid. U min tant nisma' dan trid tqabbadha biex tkun taf triq sħiħa b'ommu jew. Laqqas sellem naqra ta' nesa kemm kien iħabtilna l-bib meta kien żgħir.
Sir George, hawn l-email minn supplier ta' Zeba qed jagħmel xi meetings ma' kumpaniji u kontratturi fuq xi prodotti ġodda ta' kontra l-umdità. Bħalu għawel. Inbiżija. Għaliex rid xi ħaġa? X'mistoqsija għedi? Għadek bil-kemm kellimtni dal-għodu għad forsi mħabbat. Imħabbat? Għalik? Il-bib malu. Ma tafx li meta tidħol inta u x-xogħol jieqaf u t-taħwit jispiċċa. X'qallek ir-raġel għax xħal tard il-bieraħ? Xejn. Mhux overtime kont? Ejwa ma jgħidlek xejn kemm qed tagħmel overtime dan l-aħħar. Mhux għalih ukoll? Ma jiddubita xejn dan allura? Xi tridu jiddubita? Li jien nżommok overtime għax nieħu kost bil-kumpanija tiegħek per kasu. Sir George. Taf li mhux qed nikdeb, taf li toġobni, taf li inti l-favorita tiegħi. Ejja ħassret u kont nafek qabel. Jew kif jgħid il-Malti kemm ġejt kmieni. Sir George. George, ejja naqtaw di tas-sur. Għandna ħafna fuq ix ninkwitaw jien hawn Daniel George. L-inqas ħaġa li għandu jinkwieta l-indumawn. U int, il-mara, ma tgħidlek xejn l-indumawn? Kek inti tkun hawnhekk overtime, jien mhux xogħol mhux hekk. Il-mara jkollha ħafna meetings. Ix-xogħol li f'dajdela f'idejat joħdilha ħafna ħin. Bħalissa medija f'dik id-dar li se niftħu għas-single mothers ta' bla saqaf fuq rasu. Kemm qed jagħmel ġid Sir George, dak l-importanti hux. Iva, nixtieq tipprepara li żewġ kelmiet taċ-ċeremonja tal-ftuħ. Tas-soltu ta' ibda billi tajt li l-kumpanija tagħna mhux biss se tkompli tinvesti fix-xogħol tagħha, iżda wkoll anki fis-soċjetà biex bekk ikollna soċjetà aktar b'saħħitha. U wkoll imbagħad għalaq billi issemmi lill-Aziza mara tiegħi u tirringrazzja għax-xogħol siwi li tagħmel. Ma nafx kif qatt ma tħajjart toħroġ għall-politika, Sir George. U dak kollu nkwiet żejjed. Kun qrib il-politikant iżda qatt tkunu, hekk jgħidli moħħien. Biss min jaf xi konna bżonna ta' pitata. Narak ta' segretarju ta' Ministru. Iva, onorevoli. U jekk rasu l-Ministru tikbirlu u jkun irid ħafna aktar segretarji, dawk ta' qabel iwarrabhom mhux. U int ma tafx għandek tagħmel biex ma jwarbekx il-Ministru? Għandi x'nagħmel Sur George, ħankompli. Ejja nieqfu nieħdu biċċa ħobs, ħammu nagħmel il-kafè. ħaġi. Mela ma ġibx naqra ħobs, Manuel. Ejwa ta' ma bela kafe bisħan juhullum, donni m'għandix ġuħ. Basta waqqafni konna l-estuwa biċċa xogħol. Ma nit ma trix tiekol jew. Iwa, sar il-ħin ta' mhux taf xejn għandi ġuħ ta' nama. Għasu r-reġgħu ma xaltux, kif ma xaltux illum. U issa nixeluh. Imma intra lek xi ħaġa, għandek xi ħaġa. U le xejn speċjali ġin. Imma veru naqra mħawwat illum. Dik il-Maralandi għandha rasa tal-ġebel. Arax kull waħda biex joħroġ. Mela u xi mara li rasa mhix tal-ġebel. Imbagħad ħanejdlek billi jkollkom xi naqra xi tgħidu kultant ta' min jaf kemm niġġieled jien magħha. Le mhux għax kellna xi ngħidu. Mela x'għandek, xi ġara? Tikila xi xahar issa. Mela, l-aktar x'in ngħid. Tgħid li qed tħoss xi ħaġa f'sidra. X'bajt ngħidilha.
mur sant it-tabib Bonel. Bieħ naħdmu aħna ġin, jolqotna. Għax taw mhux affarijiet taċċajt. Ma daqqax ġej l-eżamijiet. Imbagħad għax trid tikkoreġi u dejjem titratjeni. Kil tilsieni ngħidilha. U hija ma tix toqgħod timla rasek u toħloq storja ma kull naqru ġieta għax tispiċċa ġew sejjer għand it-tobba u l-professuri. U iwa veru, imma meta xi ħaġa tippersisti titieħu ħsiebha ġin. Laqqasni ma ġbajniex nisimgħu stejjer, tmur fejn tmur ħlif fuq ta' barra minn hawn ma tismax. Iwa veru, veru. Imma imi ġuwa? Le, għalmenu sa fejna fien. Imma wkoll tgħid li mhux tagħti kasa u li mhux dejjem tħossa u li qed tiffissa, imbagħad nidħol fil-kamra tal-banju għall-arrieda ġin u nsiba baba su teftef sidira hemm biex tiċċekkja. Issa ġeħattila, illum kif immur id-dar naqbad unkaxkara miegħi għal-għandu. Ara, ħanċempilla ħanaram li ċ-appuntament. Ara x'mowbel faqqanna x'inhu sabiħ. It-tifla ta' turi tal-bierdej. U ħanajdlek biex ma niksrilix qalba ma nerġax indur għalli ieħor komplikat wis da. Naħseb li dak. Faħanka l-internet. U issa jien naf x'fih jellaq wara nqeda. Taf x'naf, la jiġi l-kont naraw issa għax niġba nafas numri ta' nies biżball, imbagħad ikun qed insuq u nibda nisma' hello, hello. Ġiex tgħidli li ma ġara xejn, ta' tajjeb mela meta konna qed inhommu ma nafx kemm il-mist call u issa tinċempillu jien u xejn mhux jirrispondi. U hija mhux instesset li jaf ikollu n-nies. Ija, ma n-nies mhux ħajbqgħu sissaw. Basta tajt li qed ikkondizzjona li ħajti u inti għax ma tasax taqbdu se tifrikja. Inti ħalli jabżax, issa fil-każ ngħaddi minn hemm. L-ħwa kemm ma taħseb ħażin. Le, mhux naħseb ħażin, imma forsi ġralu xi ħaġa u ħanċempel id-dar. Mam. Ejwa, okej. Isma' li jista' jkun. Ma ċempilx Robert u hemm. Le, orrajt xejn. Ejwa wedin. Daqt nitilqu imma. Alright, thanks ma. Bless me, ciao. Dak maqbud bin-nies ngħidlek. Ifhem ma joħorġux miegħu il-mowbajl meta jkun man-nies imma mill-ewwel law żgur li daħal ġewwa. Ejja lesti ħammorru, forsi serraħ rasek xejn. Ma tafx kif, forsi sab xi tfajla gustuża u marret tistara fiċ-ċekk tal-pensjoni tan-nanna fjowna ħin. Jidħol. Ġoż, okej, kif aħna? Poġġi bil-qeda. Manuel kif inhu? All right? Jiena l-qeda u mhux tajba żgur, x'inti missek drajtni bħalissa. Manuel ix-xogħol qiegħed. Isma' kif kien baqa' fuq dak l-ingrownil tal-ħar darba? Ma kemm iġibhom bil-kbar l-affarijiet. Imma qalli bil-ġel li tajtu int qal mar mhux ħażin. Xeba jeqret jgħid li x'aktar x'għandu bżonn jagħmel operazzjoni. Christine okej? Christine, all right, dik il-baħar qiegħda tgawdih is-sajf. Li għad gawdi. X'ġabek l-hawn allura ġo sejdi? Isma' jiena ma tellhomx li ġejt, għax inkella Christine kienet tajt il-Manuel joqgħod jieħu ġurnata off għax xebaw jeqirdu biex niġi għandek. Kif konti ma tantx qallani li jiri hawnhekk li kieku ma jkunux żewġek jew bintek laqgħod biss tertaqlaw ngħidlek jien. Għax ili ftit issa qed inħoss boċċaw f'sidri. Ilek kemm? U xi 3 jew 4 xhur, imma mhux qed inħossu ġieħ ta'. Ma ser nasal naqbel magħhom, ta' mhux affarijiet li għandek tħallihom wisq. Mbagħad xi ħaġa bħal din qabbis nippretendija minn għandek. U ġieħ tħoss? Le, ġieħ xejn. U ġieli rajt xi nefħa taħt idejk? Le, laqas ta'. Inti mammogram qatt ma għamiltux. Le, qatt ma għamilt. Ma wasalna hu. Badna triq tal-iżla. Ifhem tal-età tiegħek hux. Suppost ma tal-50 mal-ewwel li bagħtu għalik. Insomma, aħna ħanaraw ftit inti mtitt. Xana Sir Brian, kif għamna dal-ħodu? M'għandix ftit paroli dal-ħodu. Neħilsu dak li għandna x'namlu nitilqu minn hawn. Stajna tqajna x'imkien ieħor ta'. Aktar ma tipprova tinħeba Sir Brian, aktar ta' tifilajn. Kuna din break ta'. Isma' għandkom kollox bħas-soltu.
Issa taqdux li titilqu mill-ewwel. Tuni xans nitlaq bil-karozza l-ewwel. Għalli kif sar da, Fred? Jgħidilna x'għandna nagħmlu l-boss. Arranġa ma' Senjor Fred. Fijem għid ma mux ħazin ziħbi. Għaw taqla ġmiela għaw. Drajtu xo, Sur Brian. Issa, meta id-darba li jmiss? Dara, memx darba oħra. Ftit sekondi oħra nisparixxi u ma taronix aktar. Kalma ftit, siħbi, kalma ftit. Isma' ftit. Kemm se ddumu ma tifmu li jien ma rridx ikollix naqsam aktar magħkom. Nieħdu bdej xulxin u kulħadd tal-trietu. Stajna ftit, Brian. Inti ma jimportax nsejħlek Brian u xek. Wara kollox jiena nafuk mhux ħażin issa. Insomma, fej kont wasalt. Ejja, mela. Jiena smajt li s-Sur George jgħidlek dal-għodu illi għadhom ma sab ħadd minn flokok. Sab jew ma sabx ma jinteressanix. Ftehim u ftehim. U għalli li din l-aħħar darba li se nagħdih u mhux se joqgħod jiskomodani aktar. Klimu stess dan. Kelma ta' raġel tarax. Raġel. Raġel aktar milli taħsbu. Saqs il-martu. Isma' sar lil ħin. Mhux dasek malajr siħbi. Mhux dasek malajr. Ma bintobx qed tindunaw li qed tiġġennuni. Mela nsejt wettu Sur George. Nsejt li għattu li ħadib obbligat għal-omrok meta ħelsek bil-inkwit l-ewwel darba. Inkwit li daħħalni ju stess fih. U kellu bżonni. Jiena fuq il-weda tiegħek qed nitkellem. Issa ħalli ninkompli. Is-senti wara dar riski kolli laħat. Wara li daqqa taqabdek tagħmillu biġu sor żejra biħlas għax biħlas intendi. Issa ħadd imbolla ġifieri. Jien għandi mara u żewġ titfal. La darba kommettejt ruħek ma' Sur George. Ma tistax terġa' mill-kelma. Xi tridu li nagħmel issa? Kaħjar, Brian, jiena sibt li ħajkun nafsuk. Għaja siħbi, xemmes fuq il-kooperazzjoni, Tallem din, ħabib. Meta tidħol f'dan ix-xogħol, mhux kemm taqbod u tgħid xbajt iddejjaq u ħanitlaq tafx. Din issejjaħ vokazzjoni. Fikri. X'ġara? Għetlek li ġara xi ħaġa? Iwa kalma ftit kellimtu. Le, mhux hemm. Telaq bis-sik illum. Dik l-istorja kollha mela, ma jistrieħ. Hija jaqba trop. Għas id-dar mu jirrispondi. Tiġi miegħi marru sandu? Mela le, imxi. Kemm int goffa. Intom ħatoqgħodu kwieti jew? U Caroline imbuttatni. Mhux hu mhux qed ħallini nipprattika. Ejja, m'għandek xejn. U int kompli hemm. Mur f'kamartek inti tlaq. Ġifieri ma nħass xejdu. Li ma sajt nħass xejn jagħmilek. Għadha nimmaġina. Ma nimmaġinaw xejn. Aħjar insirħu rasna ġos. Aħna billi nagħmlu memogramma tkun xogħat id-dinja u xek. Tajt nagħmlu privat. Ifhem, tista' tuża s-servizzi tal-gvern jekk trid. Ma sax inti garanzija li tuk appuntament urġenti. Int, insurance għandek, le, dak il-każ l-insurance għandha tintervjeni kaħni jien nagħmellek rekomandazzjoni. U inti għad li qatt ma għamiltux. Il-mammogram, le. Ma xejn nagħmluh, tkun tajba xi servina bħala check-up.
Ma toqgħodx timla rasek u tinkwita żejjed. Jifet li aħna kemm inserħu rasna hux. Mista ngħidu xejn Talman wara ġara kif jippenikja kieku dak. Jew ħsiebek dak ir-raġel? Isma', jiena għadha nċempillek. Niri kif bqajna fuq l-appuntament. Iva, jiena ngħid il-Kristin biex tiġi miegħi. X'ana fuq it-television nkunu qabdu naħlewha ta' qalb u dik għandha ħafna kuraġġ. All right, thank you. Mela. Ma nafsi naqbad nagħmel. Hija fjoni kalma ftit. Taka probabbli tara luft id-deni u raqat ftit. Meta jkollok id-deni tintelaq ta'. Jien ngħid għalija meta jitla id-deni ma jkollha bdiet nara nkellem u l-ħaddas kemm inkun mitluqa. Tajt marsar klinik. Jista' jkunux. Immorru sem? Sa fejn? Mela klinik waħda biss teżisti. Isma' fjon. Dak ċempillek u l maqbadx. U għal mhux ħajfutilek ġurnata wara qiegħda l-baħar. Issa dak probabbli la jqum iċempillek. Jekk hija triqet wara kollox. Ejja ħanwaslek mela x'ħanwaħlek miegħi. U le għalija toqgħodx tinkwieta. Inti mhux ħad intaqa' ma' Joseph illejla. Hija ma m'hemmx xi partikolari. Uf xi dwejja. Għasqat naf li għamilha li ma jkellimni xejn. Jimporta tgħidu li xi tridu issa xilta xogħol għattilhom li mhux sendu. Tkun tgħidilhom kemm Ordinary Fury u kemm ġiet miegħek. Vajja naqtaw dal-paroli fil-vojt u nnejk. Għajdu li xi tridu qabel ma jiġu erba' min-nies u jagħmluna l-ħajja diffiċli. Sempliċi. Mela. Il-lejla xi sitta ser tgħaddi minn fejn kien hemm ix-xale ta' Sliema. Ser kemm daqsxejn duġu f'nott doq il-kitarra. U għandu n-numru ta' karozza tiegħek. Malli jarak se jiġi ħdejk u inti ħaddih waħda mill-boros lewġ del-bagalja li ħażhom għandek. Wara ħajtik borza flus illi naqqasnihom mill-ammont li għadna kemm tajnik issa. Sintenti ta' tinkwieta dana ħadd ma ħajtħaq bik fejn jidħlu flus is-Sur George huwa l-alla tal-irġulija ta' tinkwieta. Ftemna? Della ma ftemna xejn ta'. Jien qatt ma kelli nqassam ix-xogħol hawn u mhux se nibda issa. Bil-fatt li mmur l-Olanda kull darba li jibatni l-dittatur u naħseb li biżejjed, qed nagħti servizz biżejjed. Issa dak jgħidu lejlu braj. Aħna għednilek li qalilna biex ngħidulek. Osma wara kollox aħna qilna d-dejjem b'da x-xogħol ta' billi tina daqqatit. Nies tħaxawx. Hemm xi ħadd wara s-siġra. Munna rajjen. Komplu tkellmu, ħallu vidi. L-ewwel kien hawn żewġ anzjani ma nasab ħarġu. Allura ma titkellimx. Hija ma kieku ħlisna dak li kellna neħilsu daqshekk, kieku ilna tlaqna minn hawn. Pawl! Iskot naqra. Ħan narra xa t-gerfxu dawn. Pawl! Ejja hi! Xieqaf naqra. Ħan nisma x'qed jgħidu. Nan, inċin tagħmela. Xejn, waqa li n-noċċali u qed nipprova nsibu. Ejwa nan. Awwa qalek in-noċċali, Aw, x'imkien awwa qali. Sejjaħ lil-mara. Għatlek sejjaħ lil-mara. Silvia, daqt ġejjin. Sejħila biex tiġi ma' ġembek. Ivoħroġ minn hemm ejja l-hawn. Silvia, itlaq minna. Aħra! X'inhu jiġri ħi? ċans! Morġi bil-mara tiegħu, mo! Morġiba! Mo! Inti, iżda ċittari minn hemm, ejja! ċibbi ċittari nisak niċċassat, ejja ġejn! X'għamilt? Eskat! Pawl! Il-bagalja u itla. Smajtu x'ħallek, itla ċassat. Inqas kemm ikun nisek tara jar, mo! U wara ma taxxajx dom ħalqek maluq, fimt, Brian? ħalqek maluq! Mur, saċċibulek aħna, itla.
Hello? Oh, krill, ċempel. Sibtek Robert, tara kon diħla ninħassel u nerġa' nipprova mmur infittxu. Imma xejn mu jirrispondi la Facebook imkien. Mela jista' jkun ma jirrispondi xejn. Ma nafx, issa nkalma ma qed inkwieta. Vera ma jmurx iċempel. Alright, krill, fil-każ inċempillek. Thank you. Thanks, Joe. Ġillek xi ħaġa mister? Le, grazzi. Nirringrazzja l-Dr. Gallia tal-li kien magħna fil-programm tal-lum. Grazzi ħafna Dr. Gallia. Suġġett interessanti ferm. Nissuġġerilkom li jekk għandkom xi domandi ibatunna permezz tal-email jew kellha fuq il-paġna tagħna tal-Facebook. Nirringrazzja l-Dr. Gallia mill-ġdid tal-li kien magħna fil-programm. Nadwa l-aħbar li għadha kif taslinna bħalissa. Aħbar xejn sabiħa. Propju ftit tal-ħinilu seħdelit fil-ġonna tal-Milord. Kien l-ħabta tal-10:15 meta anzjan li bħas-soltu kien qiegħed jippassiġġa f'dawn il-ġonna, eżattament fuq in-naħa ta' wara. Sab koppja anzjana marbuta ma' xulxin b'xi ċontorini u mitluqin għall-mejta. L-anzjan beda jgħid kemm jiflaħ. Wieħed mill-ġardinara li kien fil-qrib sejjaħ lill-pulizija. Skont informazzjoni li għandna mill-ewwel sħariġ tal-pulizija immexxija mill-Ispettur Paul Grixti, instab li r-raġel kien inqatel b'tir wieħed ta' pistola u l-mara tiegħu kienet tinstab f'qada gravi. Hija nstabet marbuta mal-katavru ta' żewġa. Aktar dettalji għadhom qed jaslunna. Naddu għall-item ieħor tal-programm. Imbagħad issib xi ċuċ u jgħidlek li mhux lok li terġa' tiddaħħal il-pjena kapitali. Isma' li kieku jien ma naqtulhomx mill-ewwel għax intihom xi torturi qabel ma noqtolhom. Dal-povri żewġ anzjani x'setgħu għamlulhom. Ma tistax tgħid sieħeb tafx, jiena mhux biex naqbes għal ħati jew għal ħati ta' sieħbi ma jiena taf xalmuni lili li ħadd ma jagħmel xejn ta' xejn sieħeb ta'. Issa setgħu għamlulhom dawn iż-żewġ anzjani. Li kieku kont jien kif naqbadhom nitfaħħu f'qiegħ ta' ċella u wara li intihom xi torturi fuq erba' joħorġu minn hemm ġew. Isma' sieħeb. Ejja xirdu nkomplu. Ħallok sieħeb irridu nmorru. Iva, tajjeb, nibqgħu hekk mela. Kif ikolli risposta nċempillek. Tajjeb? Okej. Narak mela. Ċa. Andy, u milli pjaċir. Meta tidħolli hawn ġew tox tintefa' għalihek. Speċjalment meta nkun qiegħed fuq it-telefon għax aqqas inkun naf x'qed ngħid. Sir George, dan nistaqsejtni għalih dwar l-appartamenti tal-Awra. Mendi, żomm. Sakemm ngħidlek jien ma rridx telefonati u laqqas nies. Kemm il-darba se ngħidilkom biex tħabtu l-bib qabel ma titlu. Mela ħsibtu li qegħdin għandhomkom hawnhekk. Ara jien qiegħed fih wejġi waqqas jista' jkolli daqsxejn privatezza. Min fejn tallimtuhom dal-mariri intom? Bla edukazzjoni ta' xejn. Waqqas dik, ħallitu miftuħ il-bib ukoll. Issa kieku kien xi ħadd ieħor, Ara, itilqu lil barra għax ħadd tispiċċaw tqabżu wieli u nispiċċa ntajjar ras wieħed minnkom. Skużana, Sir George, aħfrinna. Aħfrinna, skużana. Dejjem l-istess diskors, dejjem l-istess diska hawnhekk. Dejjem l-istess, mbagħad irrid insaqqaf f'wiċċi ma' din l-arroganza u ignoranza tagħkom. Isnieb nagħmilha ma' tfal. Għal xejn hemm miktub knock and wait fuq il-bib, Xi tajt, ċens, xi tajt? Għandna ħafna x'ngħidulek kieku. Nara taqgħet il-barra dik. X'għandek xi tgħid, profs? Għamiltu dak li kellkom tagħmlu. Iva ma nara daqsxejn top. Mhux intopp hu dan. Waqt li konna ma' Brian.
Jaw, ġara. Xi ħaġa marret żmerġ. Ija xaqtuha, xiex jafek qed tistenna jaqlaħħa. Indunajna li kien hemm kopja, żewġ tixjuħ. Mhux indunajna, jien indunajt li kien hemm xi ħadd qed tissindikana Sur Ġorġ. U tlaqtu lem? Kien tard wisq. Kien naraw ħafna u naħseb sewwa ħafna wkoll. Mort biex ingerrixhom imma kif qed jgħid ċensu kien tard wisq u għamilt dak li ma rridx. X'għamilt? Kelli neħles minnu. Minnu Fred, minnu Sur George. U dak l-inkwit. Uwi? Irbatni aħdeħ u tlaqna lem. X'għamilt? Irbat taħdeħ u tlaqtu lem. Għax ma ħallejtu lix business card ukoll għal ftit. Il-listina bandiera x'biċċa għamiltu li hawn. Fiss, inqalan top, ħejn. U xi prekawzjoni ħadtu biex ma jinqalax dan l-intop? U Brian? X'manna kien? Mela intkom toqgħodu taqtqu mingħajr ma tagħtu kasu toqgħodu b'sebgħinejn min qed jissemmalkom dilkom. Iskom tfal żgħar. Xejn, inkompetenza grassa din. Dak il-ħin eħsibna li kien l-aħjar mod infxilna. U ħatifxlu lili issa? Issa x'tistennew li nagħmel, Bħal ma miltu intom lil dak ix-xieħ? Ma nafx se jżommni bħalissa milli nagħmel hekk. Ngħidlek ix iżommok, Sur George. Titngħidlek? Mela ħalli ngħidlek. Għax inti għandek bżonn aktar minn aħna bżonn lilek għalhekk, tkun taf issa! Iva? U min daħħalilek frasek illi inti indispensabbli? Min, Iqaf biss ma minni. Ħadd minn indispensabbli fid-dinja, Sur George. Immit ma tistax titkellem għax aħna kollu fir-riskju mhux int. Intaw tkun tibla fajnek ma dik! Alla jaf x'issa jsir minna. Ma tejna jkollok ta' għax aħna nistgħu narquk f'ħakkatajn. U f'kemm tfaqqa subajk li sem rispettabli ta' Sur George, josfor! Qed tifhem issa? Bint! Insewe. Intafx qed tgħid. Tix nippruvaw esperiment jienu int, Tix il-lejla toqgħod imsakkar ġoċella inti. Naf minn fejn għandi ngħaddi ta'. U tinsiex min għandu l-kondotta kemm xejn maħmuġa u ġew ċens. Mhux aħjar ma ntawlowiex l-aħwa. Sur George, aħna bħalissa ftit eċitati għalhekk ċensu titkellem dan il-mod. Skużana, Sur George. Ek mela, daqsxejn lealtà u gratitudni. Ma jkunx aħjar li kieku jkollna ftit lealtà u gratitudni, Xi tajt ċens. Għandek raġun, Sur George. Parlajt iż-żejjed. Itnej li aħna parlajna żejjed. Fred, ġib li xkun whisky. Issa nara bil-kalma kollha naħseb x'nistgħu nagħmlu f'kull ċirkostanza li tista' tinħala. Importanti ħaġa waħda. Li Brian jiżomm ħalqu magħluq.
Għandek bżonn xi ħaġa? Kikun ngħidlek dor. Ġralek xi ħaġa? Le, dor, għaliex? Nidher li ġrali xi ħaġa? Ara, mur kompli għax jekk jiġi xi ħadd ma jseb il-ħadd. Mur, u jekk jiġi xi ħadd tisaqsel li jgħidilhom li minix hawn. U inti rsisti taħħa morru. Fej? Mux għand it-tabib. Tgħidlix li m'għamilx appuntamenta. Għatlek jiena, mara ridet tkun biex tqabbi żielu. Il-fejja kolossew? Ejwa ta' illum dendlu l-portieri u frixxi soda ta' kullum kim. Imma rrit min jgħini, għandi bżonn iktar volontira. Ma batħat. Ifhem li n-nies jibatu imma biex issib xi ħadd tajjeb ta' xi ħadd committed, qed ittibki ta' da żmien. Iva veru. Isma' taf x'nistgħu nagħmlu. Dak li wrew interess, nibatulhom invita ċ-ċeremonja tal-ftuħ. Għax bekk jaraw ix-xogħol li qed nagħmlu iktar jitħeġġu. Laqa pitada. Da mhux idea ħażina ta'. Sejtu, Brian. U Brian qed ngħidu biex ma qogħdux nsemmu għagħim minn baħnan. Brian. Brian, ta' parsi qegħdin kienu fuq biċċa xogħol. Mela ma tax li t-telefonati jistgħu jiġu rekordjati int. Mela ma nafx li jistgħu jiġu rekordjati mela ħsibt niblaħ. Pa. Ja pa. Xi. Ara kemm tellajt points. Trid tilab. Mhux għalissa tieni ċans. Ija xejn waqt tagħmel inti ċassa. Ma m'għandix ħabti. Grammy ġie miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell.